Ta' 50 sena l-professur Godfrey Gregg skopra li saħħtu ma kienitx tajba. Kien jiżen wisq u minkejja li huwa professjonist fil-qasam tas-saħħa ma kienx qiegħed jipprattika fir-realtà ir-rakkomandazzjonijiet tiegħu stess. Kolesterol għoli, kelli high blood pressure, kelli thyroid dysfunction, kelli intestinal dysfunction. U daka kontribwixxa għal saħħa li kienet mhux tajba ovvjament. U kien kontribwixxa wkoll għal li nkun overweight. Illum għandu 52 sena u l-24 kilo. Testijiet mediċi juru l-età bioloġika tiegħu hija daqs ta' persuna ta' 46 sena. Il-professur Gregg li huwa xjentist dwar fost l-oħrajn il-kanċer tal-imsaren u espert tal-lukemja biddel ħajtu ta' taħt fuq. Iżda m'għamilx hekk minħabba dieta estrema. Spjega li rnexxielu jnaqqas l-inflammazzjoni fl-imsaren billi mexa fuq dieta ta' ikel mimli fiber u probiotiċi u anke bl-eżerċizzju. Ngħidulhom is-saħħa metabolika. Ġifieri mhux li tikol aħjar biss, imma li tikkonverti dak l-ikel f'affarijiet li huma ta' li jippromovju s-saħħa. Tajjeb, ġifieri dik il-conversion issir fl-intestini, l-intestini ma jkunx qed jaħdmu kif suppost, nispiċċaw wit dak li ngħidulu inflammazzjoni kronika. Qal iżda il-pazjenti dejjem għandhom jikkonsultaw u jisimgħu mit-tobba tagħhom. Il-professur Gregg wissa kontra dieti estremi, stress żejjed u anki ċerti mediċini li qal jagħmlu ħsara lill-imsaren.